tradizzjoni hija konċett ta' kontenut. Allura ta' temi, ta' suġġetti, tal-motivi, tal-fatti li huma stabbli li normalment jiġi trasmess dan il-kontenut. B'tibdil fil-forma, fil-kliem, bil-kidba jew fil-prattika. Allura ngħidu it-tradizzjoni tal-patriarki jew inkella it-tradizzjoni Davidika, pereżempju fis-Salmi. Il-Bibbja hija l-ktieb tar-rivelazzjoni. Jiġbor fih dak li Alla arrafna fuq in-nifsu u fuq il-pjan tiegħu tas-salvazzjoni tagħna l-bnedmin. Ir-rivelazzjoni Alla jwassalilna bil-kelma tiegħu. Bil-kelma tiegħu miktuba fil-kotba mqazza min-nies ispirati minnu, imnebħin minnu. Imma qabel inkitbu l-kotba mqazza, il-kelma tiegħu bir-rivelazzjoni tagħha kienet hemm fost il-poplu tiegħu, mhux bil-kitba, imma bil-fom ta' dawk li huwa nebbaħ biex jitkellmu f'ismu. Diġà, l-ispirazzjoni ma tmiss biss il-kitba imma iktar u iktar lil min jiktiba. Dawn kienu il-profeti dawk li jitkellmu f'isem Alla. Permezz tagħhom Alla kellem lill-missirjietna mill-patt il-qadim. Imbagħad meta wasal iż-żmien permezz ta' Ibnu Ġesu fil-patt il-ġdid. Din hija it-tradizzjoni. Bdiet bil-kelma bil-fom, bil-fom tal-profeti, bil-kom ta' Ġesu Kristu, bil-fom tal-apostli tiegħu. Il-kelma xxandret waddiet minn fom għall-ieħor u minn nisel għall-ieħor. Sakemm fl-aħħar tniżlet bil-kitba fil-kotba mqazza fil-Bibbja. Għalhekk ngħidu illi qabel il-kitba kien hemm it-tradizzjoni bil-fom, it-tradizzjoni orali. Qabel il-kelma miktuba kien hemm l-Evanġelju mxandar bil-fom ta' Ġesu. Imbagħad kien hemm l-Evanġelju mxandar dwar Ġesu mill-Apostli u miktub mill-Evanġelisti. Allura il-Bibbja ħarġet mit-tradizzjoni. Fil-kotba mqazza sew tat-Testament il-qadim u sew tat-Testament il-ġdid. Il-kotba mqazza huma l-frott tat-tradizzjoni. Għalhekk it-tradizzjoni hija wkoll flimkien mal-Iskrittura mqazza flimkien mal-Bibbja mezz tar-rivelazzjoni divina. Din it-tradizzjoni tgħid ilna dokument tal-Konċilju Vatikan it-Tieni Dei Verbum fil-paragrafu 7. Din it-tradizzjoni mqazza u l-kotba mqazza taż-żewġ testmenti huma bħal mera li fiha l-Knisja li għadha mixja fuq l-art tikkontempla lill-Alla li minnu tirċivi kollox sakemm tasal biex tara wiċċ imb wiċċ kif inhu.